Mario Magri ġie ordnat iħallas 160,000 euro lill-ġenituri ta' Adolf Farrugia li fl-età ta' 21 sena kien tilef ħajtu b'overdose ta' droga. Bil-Qorti kienet sabet li kien Magri li provdilu droga. Il-każ kien ġara fit-22 ta' Wissu tal-1999. Adolf Farrugia kien instab mejjed fuq sodda fil-garaxx ta' missieru f'Ħalsafi, riżultat ta' overdose ta' droga eroina. Magri kien ħad droga u kien ukoll mitluf minn sensieħ. Meta ġie f'sensieħ għamu sab lil sieħbu mejjed u ħarab il-barra mill-garaxx. F'Ottubru 2006 l-Qorti sabet lil Magri ħati li bitraskuraġni kkawża l-mewt ta' Farrugia u kien ikkundannat 3 snin ħabs flimkien ma' multa ta' 2,000 lira Maltin. Din is-sentenza kienet ikkonfermata mill-Qorti tal-Appell Kriminali f'Mejju tal-2009. F'Ottubru tal-istess sena, il-ġenituri tal-Vittma fetħu kawża ċivili sabiex jieħdu kumpens għad-danni li sofrew. L-imħallef Francesco De Pasquale żamm lil Magri responsabbli għal mewt ta' Farrugia. L-avukat Dr. Edward Gatt dera l-qraba tal-mejjed. Ħaddiem tax-xatt ingħata kumpens ta' ftit aktar minn 182,000 euro war li weġġa' waqt xogħol li kienet jagħmel fil-Port ħieles. Il-każ imur lura għal April ta' 6 snin ilu meta l-ħaddiem waqa' sular meta kienet jaħdem fuq il-bastiment tal-merkanzija Titan. Jirriżulta li minn dan il-każ ir-raġel sofra diżabilità f'wiċċu fosthom fajnejh. Fil-premawla tal-Qorti Ċivili quddiem l-imħallef Lawrence Mintoff instemma kif ir-raġel sofra danni ta' 54,000 euro fi spejjeż tat-tobba u telf ta' xogħol. Fil-Qorti l-Malta fil-Port Terminals argumentat li l-ħaddiem ma kienx tagħha u qalet li t-talbiet tiegħu huma mfondati, iżda l-imħallef qal li kemm il-Port u l-kumpanija tal-bastiment huma responsabbli. Għalhekk il-Qorti ddeċidiet li tordna kemm lill-Malta Port Terminals u l-kumpanija Carmel Caruana Limited li hija l-aġent tal-bastiment biex iħallsu l-kumpens bl-ispejjeż u bl-imaxxijiet legali mid-data tas-sentenza sad-data tal-ħlas effettiv. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.